Ajjat isteriku, karba għal-vot u karba sabiex ituh l-appoġġ. Dan kien dak li ddefinixxa d-diskors tal-mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika fiż-Żejtun u hu jokrob sabiex in-nies tiegħu illi din il-ġimgħa kienu qed jagħtu l-appoġġ sieħ tagħhom lill-eks mexxej tal-Labor Joseph Muscat jingħaqdu warajh bil-pon. Erġgħu ingħaqdu pon warajja! Konxju li l-kandidati tiegħu għall-Parlament Ewropew huma dgħajfa huwa qed ikompli bl-appelli tiegħu sabiex in-nies jagħtu l-fiduċja lilu fit-8 ta' Ġunju. Dan għaliex il-Partit Laburista huwa qaċċan għas-siġġu ta' tmexxija. Għax le, ma spiċċalniex l-aċ. Intant fid-diskors tiegħu Abela tkellem fuq kemm il-gvern tiegħu għamel xogħol f'dan il-pajjiż hekk kif surrealment semma dak li skontu huwa żvilupp tal-ogħla livell fis-saħħa. Dan minkejja li din il-ġimgħa pajjiżna ra ex-Prim Ministru Laburista flimkien ma' numru ta' ex uffiċjali għolja fil-gvern jiġu mħarka fil-qorti brabta ma' dil fraudolenti tal-isptarijiet Maltin. Dil ma' l-istess kumpaniji il-gvern tiegħu baqa' jħallas. F'din l-attività tkellem ukoll il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard fejn mhux biss ironikament sellem lid-deputat Laburista Chris Fearn, l-istess Fearn illi ma tfaċċa ħadd biex jappoġġjah, inkluż Attard stess quddiem il-qorti l-erba' li għadda. Imma ftaħar li l-gvern tal-Labor huwa l-unika għajnuna tal-ħaddiema Maltin. Dan meta tikkunsidra li f'attività sħiħa ħadd mill-Labor ma lissen kelma waħda dwar il-ftehim settorali li għadu qed jiġi diskuss mill-għalliema.